Paċi maħkom iżistijaj. Bil-wifqa nitolbu fl-imkien it-talba l-Ispiritu Santu li qassamna l-bieraħ. Ħanitolbu l-grazzja tiegħu biex taħdem fina fil-qalb tagħna biex il-kelma li ħanissimgħu llum tħalli anke frott fil-ħajja tagħna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Nitolbu fl-imkien mill-qalb u bil-fidi. Ħalli ta' kollox ejja. O Spiritu żulli ruħna. Bil-grazzja tiegħek fawwar il-qlub maħluqa minnek. Int defensur u faraġ, id-don ta' loli. Għajn ħajja nar imħabba u qawwa tar-ruħ tagħna. Inturi l-qawwa talla bis-seba' doni tiegħek. Int mill-Missier imwiet biex tagħti l-kliem lil fomna. Mexxina fid-dawl tiegħek, bimħabtek imla l-qalbna, bil-qawwa tiegħek wettaq il-ġisem dajjef tagħna. Biet minn fostna l-għadu, fislim għal dejjem żomna, jekk int qudiemna timxi neħilsu minn kull deni. Kun fina u bid-don tiegħek narfu l-Missier u l-Iben u nemnu b'fidi sħiħa li jint l-Ispiritu tagħhom. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. San Giuseppe u San Franġisk. Oġġu bil-qeda zisti. Nilqakom għal dan it-tieni jum fejn qed inħallu l-mulej eżistija jgħaddi mill-ħajja tagħna sabiex din il-ġimgħa tkun ġeriku għalina kif rajna l-bieraħ fejn nistgħu nitolbu l-mulej li nerġa'. Nittama li għamiltu ftit il-homework tagħkom wara l-bieraħ. Illum se naqraw mill-ġdid is-silta li qrajna l-bieraħ, il-fejqan ta' Bartilmew, u se nifqu fuq aspett partikolari. Unkomplu neħtlu fil-fond ta' din il-mixja li qegħdin nagħmlu ma' Ġesu f'daw l-eżerċizzji għal-miż-żewġin. Ħalli niġu naqraw il-kelma tal-Alla. U waslu Ġeriko. U ħireġ minn Ġeriko flimkien ma' d-disċipli tiegħu u ma' kotra kbira ta' nies. Kien hemm wieħed tal-lab ama jismu Bartimew bintimew bil-qiegħda mal-ġenb ta' triq. Dan hu dak li rajna l-bieraħ. Dan meta sema li kien Ġesu ta' Nażaret qabad jgħid u jgħid: Ġesu bin David ikollok nina minni. Kien hemm ħafna li bdew jgħidu miegħu biex jiskot imma hu aktar beda jgħid: bin David ikollok nina minni. Ġesu waqaf u qal: sejħulu. Huma sejħu l-lama u qalulu: għamel il-qalb, qiegħed isejjaħlek. Dak tajjar il-mantar minn fuqu qabes fuq riġlejh u maħdejn Ġesu. U Ġesu kelmu qallu: xi trid nagħmillek li nerġa' nara Rabbuni wiġbu lama. Mur qallu Ġesu: il-fidi tiegħek fejqitek. U minnu fih reġa' beda jara u baqa' mixi warajh fit-triq. Illum xtaqt nafu vers wieħed biss. Dan meta sema li kien Ġesu ta' Nażaret. Meta sema li kien Ġesu, dan rid il-Ġesu f'ħajtu. U propju f'dawl ta' dak li għedna l-bieraħ, aħna wkoll eżistijaj qegħdin hawnhekk għal ismajna b'xi mod dwar Ġesu u nixtiequ l-Ġesu jidħol fil-ħajja miż-żewġa tagħna. Però importanti nifhmu eżistijaj li konna daqsxejn ftit viżjoni ċara ta' Ġesu minnu. Għax għal ħud Ġesu huwa personaġġ ta' storja, personaġġ kbir, personaġġ importanti, imma nifhmu hemmhekk. Għal-oħrajn Ġesu jista' jkun fundatur ta' reliġjon, leader reliġjuż bħalmu Budda, bħalmu Muhammad, bħalmu Konfuċju. Għal Bartilmew però Ġesu kien xi ħadd li se jfejqu. Għal Bartilmew Ġesu kien xi ħadd li kien qed jgħallem, li qed jagħmel mirakli, xi ħadd li qed jeħles. Għal Bartilmew bil-mod il-mod Ġesu mhuwiex xi leader spiritwali partikolari, imma Ġesu huwa Alla li sar bniedem. Eżistijaj, din aħna konvinti minn dir-realtà, għax din qiegħda fil-bażi
tal-fidi tagħna kif aħna nħarsu lejn Sidna Ġesu Kristu. Mhuwiex bniedem normali, huwa Alla li sar bniedem. Dan sema li kien Ġesu ta' Nazaret. Il-misteru ta' Alla li jsir bniedem f'Ġesu Kristu eżistijej għall-imħabba tagħna jgħaddi minn Nazaret, jgħaddi minn familja. Kieku ried Ġesu seta' der fostna adult lest. Però għadda u għaddes l-istadji kollha tal-ħajja tal-familja. Ikkonċeput f'ġuf, jitwielet, jiekol, jikber, jitrabba, jitallem, jgħix ġo familja, jaħdem bl-idejn. Għaddes l-istadji kollha tal-ħajja tal-familja. U allura dan Ġesu ta' Nazaret li aħna bħal palti ma rridu jidħol fil-ħajja tagħna u ma jibqax għaddej minn din il-ġimgħa ma jidħol fiż-żwieġ u l-familja tiegħi. Ġesu ta' Nazaret, Alla li sar bniedem, se jidħol bħala wieħed minn ta' ġewwa, wieħed li jgħix l-esperjenza ta' familja. U anke jekk hu stess ma kienx miżżewweġ, għaliex hu Alla kienu li ħalaq żwieġ. U allura nixtieq nħarsu propju lejn Ġesu li qegħdin ngħidulu ieqaf tibqax għaddej fil-ħajja miż-żewġa tagħna bħala xi ħadd li żwieġ tant huwa l-qalbu li ħalqu. Eżistijej, iż-żwieġ ma vvintaħ l-ebda bniedem. Iż-żwieġ ħalqu Alla. Alla ħalaqna iwwajerjana b'dan il-mod biex xewqa profonda li nħobbu u li nkunu maħbuba. Kemm sabiħa eżistijej. U propju dak li Alla jixtieq, dan Ġesu li qed insejħulu għandu pjana lina, għandu pjana ħajja miż-żewġa, għandu pjana relazzjonijiet tagħna. U dan il-pjan qabel ma nsibuh miktub fil-Bibja, insibuh miktub f'qalbna. Alla naqqax xi jixtieq minna fil-qalb tagħna, anke xi drabi l-qalb tagħna hija oskura biex nifhmu dan kollu. U għalhekk tagħna l-kelma tiegħu biex dak li mhux dejjem nifhmu ċar f'qalbna u fl-esperjenza ta' tbatija tal-ħajja tagħna, nistgħu nifhmuh fid-dawl tal-kelma t'Alla li ddawwa l-idlam ta' ħajjitna. U nixtieq nifqu ma' 5 affarijiet illi dan Ġesu fil-kelma t'Alla sħiħa fil-Bibja jgħidilna dwar iż-żwieġ. U naraw ftit lilna nfusna f'dan id-dawl. Mhux biex ngħidu ara din orrajt, din għalef, din naqbel f'din ma naqbilx. Il-kelma t'Alla mhijiex realtà biex toqgħod tkissirna b'dak il-mod. Però propju biex niskopru żbuħija ta' dak li Alla jixtieq minna u fejn għadna ma wasalniex, it's okay. It's fine. Aħna qegħdin f'mixja, naslu bil-mod il-mod u naslu bil-grazzja t'Alla b'ħidma tagħna, b'taffiċ, b'fallimenti, suċċessi u taħwit, l-importanti li bqgħu mixin u naslu. Mhux fejedin, li bqgħu mixin. U allura dan ħanaqsam magħkom illum dan Ġesu li qed ngħidulu wieqaf tibqax għaddej, irrid nerġa' nara niskopri dak li għedna l-bieraħ, se jidħol bi pjan fil-ħajja tagħna. U l-ewwel ħaġa nixtieq nisimgħu daw iż-żewġ tivrus mill-ktib tal-Ġenesi, ġenet tfisser il-bidu fejn għandna r-rakkonti tal-bidu tal-ħolqien u tal-bniedem. Meta Alla jgħid u Alla ħalaq il-bniedem fuq ġbijatu, fuq ġbijat Alla ħalqu, raġel u mara ħalaqhom. L-ewwel ħaġa fundamentali sabiħa li l-kelma t'Alla turina dwar ir-realtà tal-ħajja miż-żewġa illi Alla ħalaq il-bniedem fi ġbija tiegħu. X'jiġifieri ħalqu fi ġbija tiegħu? L-ewwel ħaġa tfisser li ħalqu b'mod liberu. Alla ħalaqna liberi, Alla huwa liberu eżistijej. U lilna ħalaqna nies liberi. L-imħabba qatt mi obbligata, qatt mi sfurzata. Hija għażla libera. Intom li żżewwixtu dakinhar meta ġejtu għaż-żwieġ, l-ewwel mistoqsija li s-saċerdot jistaqsikom, ġejtu hawn min jedkom mingħajr ħadd ma ġelkom? Tiftakruha? Ġejtu hawn min jedkom mingħajr ħadd ma ġelkom għax l-imħabbija libera eżistijej. Alla ħalqek liberu u l-għażla li tħobb, l-għażla li tingħata għal xi ħadd, l-għażla li tgħix fil-ħajja miż-żewġa hija għażla libera li inti tagħmel. Ħalaqna fi ġbija tiegħu tfisser li aħna ħanixu għal dejjem. Aħna maħniex bħal klibultates li mal-mewt jispiċċa kollox.
SSTA. Aħna immortali, ngħixu għal dejjem. Fil-qalb tagħna għandna x-xewqa li ngħixu għal dejjem. Ħadd minna ma jrid imut. SSTA. Nixtiequ ngħixu għal dejjem għax aħna maħluqin fi xbija ta' Alla li huwa etern. U din tfisser li anke x-xewqa li nħobbu hija xewqa għal dejjem. Minkejja li ngħaddu mill-liebes u xi drabi nqabżu għal xulxin u xi drabi ngħid daqshekk. Imma fil-iħnet ta' qalbi jien x'nixtieq ħadd ma jiżżewweġ biex jiddivorzja u jissepara. Kull min jiżżewweġ b'xewqa f'qalbu li jgħix għal dejjem din l-imħabba li qed iwiegħed u li qed jgħix. Din ta' minna xbija ta' Alla SSTA l-eternità. Imbagħad hemm aspett ieħor li hu sabiħ wisq. X'jiġifieri l-bniedem maħluq fi xbija ta' Alla. U din x'ikun tifhmuha. Iż-żwieġ raġel u l-mara fid-differenza ta' bejniethom fl-għaqda ta' bejniethom huma xbija ta' Alla fuq din l-art. Għaliex Alla fih innifsu mhux persuna waħdu, Alla waħdu. Imma huwa komunità, komunjoni, familja, trinità, missieri bejn Spiritu Santu. U fuq din l-art joħloq xbija tiegħu tgħidilna l-Bibja. Aħna fi żwieġ u l-familja nirriflettu din il-familja li huwa Alla. Imma x'dinjità Alla tak? X'dinjità Alla tagħna? X'kien kobor hemm fis-sagrament għall-ħajja miż-żewġa? SSTA, aħna l-insara min ma jiżżewweġ bil-Knisja nirrispettawh u nożżu wkoll dak iż-żwieġ. Min ma jiżżewweġ bil-Knisja, jiżżewweġ biss biċ-ċivil, bil-gvern, bil-reġistru, għidu li trid, dak huwa żwieġ li aħna għandna nirrispettaw. Żwieġ li aħna għandna nonoraw. Jekk jiġi xi ħadd għandu li hu miżżewweġ biss biċ-ċivil mhux bil-Knisja. U jgħidli qed naqleb għall-mara, mhux ħanejdlu għax m'intix bis-sagrament m'intix tagħmel xejn ħażin. Int għandek wieda li għamil ċerta waħda li forri għamilta biċ-ċivil, tittonara. X'inhi d-differenza bejn li tiżżewweġ biċ-ċivil bil-gvern biss u tiżżewweġ fil-Knisja? Li tiżżewweġ biċ-ċivil tfisser li inti tħobb il din mara, tħobb il dan raġel. Li tiżżewweġ fil-Knisja biex nitkellmu b'mod li niftehmu tfisser li tixtieq li l-imħabba ta' bejnietna ma tibqax aktar biss sinjal tal-imħabba ta' bejn u bejnek, imma ssir sinjal tal-imħabba ta' Alla li huwa familja fit-Trinità. Dan hu żbuħija ta' żwieġ sagrament. Sempliċiment SSTA li forsi xi drabi anke min iżżewweġ fil-Knisja m'għamilx din l-għażla. Iż-żwieġ mhux sempliċement barka Alla jbirikna. Min ma żżewweġ bil-Knisja m'għandux barka fuq u min żżewweġ fil-Knisja għandu barka fuq. Mhix hekk SSTA. Sempliċement li min qed jagħmel din u ma ngħid sempliċement hija profondità mhux sempliċi ġifieri ma tfisser xejn. Min għamel l-għażla li jżewweġ bi-żwieġ sagrament qed jagħmel għażla quddiem Alla, quddiem il-Knisja, quddiem id-dinja. Jiena nixtieq li l-imħabba ta' bejnietna ma tippuntjax biss lejna jien u int kemm ninħabbu, imma nixtiequ li fid-dinja barra fil-familja tagħna, fil-Knisja, fis-soċjetà fejn inkunu aħna bħala koppja nsiru sinjal ukoll ta' kif Alla jħobb il-bniedem, ta' kif Alla jħobbna, ta' kif Alla jħobb fih innifsu bħala Trinità. Din żbuħija tas-sagrament taż-żwieġ SSTA. U allura anke jekk forsi aħna imperfetti, il-Mulejt isejħilna biex inkunu xbija tiegħu. Min ma jiżżewweġ bil-Knisja huwa xbija tiegħu innifsu. L-imħabba tagħna tfisser jiena u int li hija tajba. Min jiżżewweġ bil-Knisja jfisser l-imħabba tagħna mhix biss jiena u int, imma li trid tfisser fis-soċjetà anke l-imħabba ta' Kristu. Dan hu l-kubur tagħkom. F'kelma waħda jiġi xi ħadd jgħidli Father Hayden li Ġesu kif iħobbni. Ngħidu ħares lejn daw għarhom, tarhom miż-żewġin daw kif jinħabbu bejniethom. Għax dawk għalhekk iż-żewġu. Dawk għalhekk iż-żewġu fil-Knisja. Sittu ma żewġux fil-Knisja. Iż-żewġu fil-Knisja biex isiru sinjal ta' kif Alla jħobb il-bniedem. Dawk għandhom missjoni. Din sejħa SSTA. Xiġifieri maħluqin fi xbija ta' Alla. Żwieġ fi xbija ta' Alla. U forsi matul din il-ġimgħa rid nagħmlu din l-għażla. L-għażla li l-imħabba ta' bejnietna irriduha tkun sinjal tal-imħabba ta' Ġesu. U hawnhekk niġu għat-tieni ħaġa sabiħa li tgħid il-Bibja SSTA fejn tidħol iż-żwieġ. Alla jgħid fil-Ġenesi mhux sewwa li l-bniedem jibqa' waħdu
ħanamillu għajnuna tot-tariħ. Imbagħad jgħid ukoll ir-raġel li ħalli l-missieru l-ommu u jingħaqad ma' martu u jsiru ġisem wieħed. ċed ir-realtà ta' tnejn li jsiru ġisem wieħed, il-komunjoni, l-għaqda. Alla għandu pjanta għaqda għal ħajja miż-żewġa, għal ħajja tal-familja. Li mingħajrha il-bniedem iħossu vojtu waħdu l-ikbar tbatija eżistijaj. U jgħidu li intom mhux jiena. Li persuna miż-żewġa li tista' tħoss hija li tħossha waħedha minkejja li miż-żewġa. Għax ħadd ma jiżżewweġ biex joqgħod waħdu. Imma l-ikbar sofferenza tkun li miż-żewġin taħt saqaf wieħed imma xorta nħossni waħdu. Meta Alla qal mhux sewwa li l-bniedem jibqa' waħdu. Ħanoħloqlu għajnuna li tot għalih. Illum qegħdin ngħixu ferneżija mingħajr ma nġurika l-ħadd. Però stramberija tremenda. Illi għallu wħud dan il-vojt fil-ħajja tagħhom ma dix timliħ persuna, imma jimliħ annimal. Annimal, il-kelb, il-qattusa. U tisma' n-nies jgħidulek imma ġifieri bimħab issa jiena għajjem animal lover. L-annimali nħobbhom ħafna eżisti. Sa training għamilt fuq l-annimali, ġifieri realtà li nħobba. Però mhux f'din l-estremità. Issib min jgħidlek nippreferi nħobb kelb fader għax ma jitradikx. Tħobb bniedem jitradik. U mhux illumhom għax jekk għaddew minn esperjenzi ta' tradiment u sabu l-imħabba fil-kelb u mhux fir-raġel jew il-mara, nifhimhom. Per eżistijaj araw il-vojtaġni li aħna nistgħu naslu fiha fis-soċjetà tal-lum u fil-esperjenza umana li qegħdin ngħixu lum il-ġurnata. Kemm għandna bżonn il-Ġesu ngħidulu verament li nerġa' mulejn iskopri l-umanità l-imħabba vera. Però jiena li nixtieq naraw ftit illum dan il-passaġġ bejn li nħossni waħdi għal li nħossni maħbub u li nħobb. Dan il-passaġġ irid jgħaddi minn esperjenza partikolari li ħanħaffru ftit fiha biex kull wieħed u waħda minna fi żwieġ tagħkom tistgħu taraw ir-realtà tagħkom. Il-passaġġ mill-jien waħdi għal aħna irid jgħaddi mill-lingwaġġ tal-imħabba. Ħaniħtlu fiha bil-mod il-mod. Il-bniedem ma jitwilidx jitkellem vera? Għatrajtu xi ħadd jitwilid jitkellem? ħadd ma jitwilid jitkellem. Kulħadd jitgħallem jitkellem. Daqstant oħra l-bniedem ma jitwilidx iħobb. Aħna ma nitwildux inħobbu. Eżistijaj. Bħalma rridu nitalmu nitkellmu, irridu nitalmu nħobbu. Ħafna minna naħsbu li l-imħabba issa tiġi hekk b'mod spontanja ta' xint mhijiex hekk. Aħna nitalmu inħobbu. Darba minnhom żewweġt Malta Miss Maltese Islands ma' futboler. U niftakar jiena nitlob ħan nipprepara l-omilija qed ma mulejx nista' ngħidilhom maġna se jiġu skos nies mid-dinja tal-isports u skos nies mid-dinja tal-modeling. Li forsi wħud minnhom żgħażagħ li ġew b'rispett tal-arajjes u ma jerġgħux jiġrabu oħra l-Knisja. U niftakar qed imma x'nista' ngħid u ġieni f'moħħi f'qalbi nitlob dir-realtà. Tilhom isma' biex tkun futboler, okej, tkun kapaċi tidriblija ballun mhux bħali, però trid training. Mela kapaċi ddawwar ballun fuq saqajk m'għandekx futboler tajjeb. Il-futboler sar kemm qattaw kien training. Biex tkun Miss Maltese Islands, rispett kollej kulħadd, imma insomma jrid ikollok ċerta sizes u ċerta figer, m'intix ħadd tmur tikkompeti. Però mhux biżejjed għandek il-coach tal-modeling ukoll. ċe dawn l-affarijiet għandek predispożizzjoni naturali imma trid titgħallem kif issir modella, trid titgħallem kif issir futboler, hekk li mħabba. Inħoss ġibda lejk, inħoss xi ħaġa lik, inħoss li inti mlila qalbi u ħajti, però rrid nitgħallem inħobbok, mhux għax inħoss xi ħaġa equals li naf inħobbok. U di rridu nitgħallmuha. Għaliex xi drabi u hawn jew għall-Bużillis kienu jgħidu l-antiki, xi drabi jiena nħobbok. Ifhmuha, jiena inħobbok. Imma l-mod kif inħobbok int ma tħossokx maħbub. Jiena nħobbok. Imma l-mod kif inħobbok int ma tħossokx maħbuba. Inħobbok. Imma kif inħobbok int ma tħossokx maħbub.
int ma tħossokx maħbuba. Immaġina kieku jiena mmur iċ-Ċina u ngħidilhom inħobkom. Tasbu li jifhmuni? Ivew le? Le. Qedtilhom nobodhom jien, kellimthom ħażin? Le. Il-problema ta' min hi? Ta' min il-problema? Ta' min hi? Tiegħi il-problema. Jiena rrid nitgħallem Ċiniż għax l-imħabba f'qalbi qiegħda. Jien irrid nurihom li nħobbhom mela jien irrid nitgħallem il-lingwa tagħhom. Nista' ngħid għax ma jitgħallmux il-Malti huma? Kif tħarsu lejha? Jekk jiena nħobb jien irrid nitgħallem. Issa nixtieqkom tifhmu li aħna biex ngħaddu minn dan il-passaġġ tas-solitudni għar-relazzjoni ta' għaqda fil-ħajja miż-żewġa irrid nitgħallem il-lingwaġġ tal-imħabba ta' marti u l-lingwaġġ tal-imħabba ta' żewġi. U Ġesu eżistijaj darba qalilna ħobbu xulxin kif ħabbejtkom jien, ma qallinx ħobbu xulxin kif tafu, ma qallinx ħobbu xulxin kif ħabbewkom, ma qallinx ħobbu xulxin kif tħossu li għandkom tħobbu, imma tana standard kif ħabbejtkom jien. U nixtieq naraw 5 modi kif Ġesu, u jista' jkun hemm aktar skont il-ħin, kif Ġesu ħabb u kif dawn japplikaw għal ħajja miż-żewġa biex nitgħallmu l-imħabba. Għaliex anke lilna Ġesu ma ġiex iħobbna kif jafu, kif nafu aħna. Ġie jħobbna bħala Alla spirtu, ivew le? Le, sar bniedem. Ġie jħobbna fl-umanità, ġie jħobbna permezz tal-umanità tagħna, sar bħalna biex iħobbna. Ma għalinniex ħi jiena Alla tbiddlu daqsxejn intom ħatifhmuni ta' u mbagħad tifhmu kemm inħobbkom. Ma m'għamilx hekk. Għal jiena nitbiddel għalikom biex tifhmuni intom, għax l-imħabba dak li tagħmel. L-imħabba titbiddel li għalik, mhux nibdel lilek għalija. U l-ewwel mod kif naraw eżistijaj Ġesu iħobb lin-nies u naraw kif dan japplika żwieġ. Hija permezz tal-kliem. Il-kliem li għal wħud forsi ma jfisser xejn. Il-Bibja tgħid fil-Proverbji 18-21 fis-seta tal-ilsien hemm il-mewt u l-ħajja. F'dan l-biċċa laħam hemm il-mewt u l-ħajja. Ġesu kien qatta ħafna ħin jitkellem man-nies. Xi drabi tard bil-lejl bħal Nikodemu. Xi drabi waħedhom bħal mara nqabdet fl-adulterju. Xi drabi ma' mara li qed tgħix kellha 5 irġiel bħas Samaritana. F'nofsinhar għajjin kif kien. Qatta ħin jitkellem. Għaliex għax ċerti nies eżistijaj u ħobsuhom maħbuba bil-kelma. Mhux kulħadd l-istess. Kelma ta' kuraġġ, pereżempju. Kelma b'ton tajjeb, mhux kliem żgħar. Kelma li hija umli, mhux kliem ta' supervja. Kelma li hija grazzi, mhux gratitudni. Uħud minna sissej jistu li dan il-kliem ma jfisser xejn għalihom, però ħanrikom kemm ifisser il-kliem. Sitwazzjonijiet ta' adulterju uħud kif jibdew, ara taħsbux li jibdew għas-sesta. Immur fuq ix-xogħol u xi ħadd mill-uffiċċju fuq ix-xogħol jgħidli kemm xaraqlek xarek? U r-raġel laqas bis-sinduna li qed xarek qas qallek xejn. U dan qallek u tak l-attenzjoni. Apprezza l-ħerkat tiegħek. ċerti persuni jekk ħossu maħbuba eżistijaj. Forsi inti lek tgħix ma' martek u ma' żewġek u għadek m'għandunajx li l-kliem jagħmel differenza fil-ħajja. Li l-kliem huwa espressjoni ta' mħabba u li dawn mhumiex ħmerijiet. Kieku huma ħmerijiet Ġesu ma ġiex joqgħod jitkellem magħna. U allura eżistijaj jista' jkun li wħud minna fil-qalb tagħna nispiċċaw fl-imkien imma nħossni waħdi. Għaliex dik il-kelma ta' apprezzament ma tgħidilix. Dik il-kelma ta' gratitudni ma toħroġ minn fommok. Dik il-kelma li li tfarraġni ma tgħidix. Uħud donnom titħallasom biex jgħidu xi ħaġa fil-ħajja miż-żewġa. U tista' tkun li l-mara u r-raġel tiegħek il-kliem huwa importanti għalih. Jista' jkun li fil-verità hemm kelma f'qalbek, imma tibża tistħi, ma ssibx il-kuraġġ li tgħidha. U kelli nistaqsikom, x'in il-kelma li tixtieq tisma' mingħand il-mara u r-raġel int? X'in il-kelma li hemm f'qalbek li tixtieq tgħid? U għadek meċċ.
X'taħseb li martek jew żewġek jixtieq jgħidlek u tixtieq tgħidlek li mhix qed tgħidlek. Meta kont naħdem l-isptar Mater Dei u St. Luke's qabel ma mort il-ħabs, kont l-isptar. Waħda mill-affarijiet li kont inħobb nagħmel stramba kemm stramba hija li ngħin in-nies imutu. Għax ħafna drabi ħadd ma jgħinek tmut, kulħadd jaħbilek il-mewt. U kont nipprova ngħid in-nies fl-aħħar ta' ħajjithom, u speċjali l-familjari ta' nies fil-qrib. X'tixtieq tgħidlu il-missierek, il-ommok, il-martek, il-żewġek, il-ulidek, min qed imutlek. U tibda tiskopri kien hemm kliem li n-nies għadhom ma qaluhx f'ħajjithom, ħafna drabi ma grazzi nħobbok u aħfirli. Qegħdin hemm, però ma nispribuhomx. U kemm ifiequ ċerti persuni li ngħiduhomlhom. Xi drabi nirranġaw wara li ġilidna fil-ħajja miż-żewġa, minna qatt ma tlabna maħfra xulxin. Bdejna nitkellmu saqat ma kien xejn. Imma mat-tieni ġlieda naqlalek tal-ewwel, u mat-tielet tal-ewwel tat-tieni, u mar-raba tal-ewwel tat-tieni u tat-tielet, u fl-10 snin naqlalek ta' 11-il sena. Għaliex? Għaliex għadna l-kelma mednijiex u l-kelma tfejjaq, maħbubin tiegħi. Don't undermine il-qawwa tal-kelma. Qedtilkom xejt il-Bibja fl-ilsien hemm il-ħajja u l-mewt. Inħeġġiġkom bil-qalb. Ejdu dik il-kelma. U jekk żewġek jixtieq dik il-kelma martek tixtieqha, tgħidx għax jien m'iniex hekk magħmul, qalbi ma żżewwiġ biex tibqa' kif int, iżżewwiġ biex titbiddel. Qegħdin hawn biex nitbiddlu mhux biex nibqgħu kif aħna. Ma tistax tgħid għax jien hekk magħmul, il-kobor tiegħek mhux kif int magħmul imma x'tista' ssir. Dak il-kobor tal-bniedem. Mhux kif jien imma x'nista' nsir għax Alla poġġa potenzjal fina li ħafna minna għadna ma ħriġniex. Imbagħad uħud minna il-mod kif iħobbu joħossuhom maħbuba huwa li jagħtu ħin ta' kwalità ma' xulxin. Li nqattaw ħin bejnietna tajjeb. Jiġifieri mhux waqt li qed naraw it-television moħħok hemm. Hija x'kont qed tgħidli? Qegħdin hawn. Mhux qegħdin niklu u naraw television fl-istess ħin, dak mhux kwalità, moħħok fit-television. Ħaj, tafx qed ngħidlek, hija x'kont qed nara l-Milan ta' jew bil-Juve ma risqof, Juventinas of tagħkom. Ġifieri, l-attenzjoni ħin ta' kwalità tajba bejnietna, eżistijej. Ħin ta' kwalità tajba tfisser nagħmlu xi ħaġa li nħobbu nagħmluha flimkien. X'tħobb tagħmel ma' martek u ma' żewġek int flimkien? Għax id-drabi nistgħu nagħmlu xi ħaġa illi teġob lilna ma teġobx il-ħadd ieħor fi żwieġ. Mentri l-mulejr tistedinna Alla magħna ġie jagħmel affarijiet ta' kwalità tajba magħna. Kemm il-darba Ġesu pereżempju kien jaqaf jiekol man-nies, jiekol magħhom. Ħaġa li jagħmilha flimkien magħhom. Eżistijej. Li hija sabiħa meta aħna nagħmlu affarijiet flimkien fil-ħajja miż-żewġa. Tafu x'jibqa' fiha memorja sabiħa. Meta tiġi biex tissir anzjan u tasal biex fl-qadba tal-eternità, taf se tiftakar ħafna drabi x'għamilna flimkien. Meta sifirna flimkien, meta ħadni pjaċir flimkien, meta qattajna ħin tajjeb flimkien, meta labt ma' tfal. Dak li għamilna flimkien se jiġġenera memorja u meta tikber mhux toqgħod gorr ikollok x'tirrakkonta. Kemm huma sbieħ l-anzjani li għandhom memorja sabiħa x'jirrakkontaw, mhux jiqirdu, jirrakkontaw affarijiet sbieħ li għamilna flimkien. Din eżistijej issa tkun esperjenza ħafna importanti, mod speċjali li flimkien nitkellmu. Affarijiet ta' kwalità eżistijej. Li naqsmu xejn fil-qalb tagħna, naqsmu l-esperjenza tagħna, naqsmu l-emozzjoni tagħna, mhux biex insolvu l-affarijiet, iż-żwieġ mhux problema biex issolviha. Hija ħajja biex tgħixha. Jekk inħarsu lejn il-ħajja bħala problema u f'xi dwejja, hija vjaġġ li rridu ngħixuh. Mhux ħansolvu l-affarijiet ta' xulxin, imma ħanejnu lil xulxin eżistijej. It-tielet mod kif uħud minna jħossuhom maħbuba u jħobbu. Titqux biha. Huma rigali. Għalik li tagħti rigali jista' ma jfisser xejn. Jistgħu ħmerijiet. Ħalla ta' flus. Imma jista' jkun li għal martek u għal żewġek rigali jfisser meta ma kontx miegħi ftakart fija. U dak hu l-valur ta' rigal. Kont l-airport rajt xi ħaġa fakritni fik u xrajtilek.
meta ma kontx miegħi ftakart fija, mhux importanti kemm infaqt. Daqs kemm importanti li ftakart fija meta maħniex fiżikament flimkien. Dak iż-żbuħija tar-rigal. Tiegħi. U mhux xi ħaġa mqansħa. Issa għal uħud jista' jkun dan huwa importanti. Għal uħud mhuwiex Ġesu kull fejn kien jgħaddi kien ħalli rigali. Ir-rigali tiegħu kien il-fejqan, il-ħelsien, il-kelma li kien jagħti, kien ħalli tifkira tiegħu, kien ħalli token tiegħu. Tant li naraw il-Vanġeli u niftakru f'daw ir-rigali kollha. Eżisti, ir-rigali taf kemm huma importanti. Ejkun huma importanti. Meta koppja tħassar, taqbad l-affarijiet u tihom lak lura. Daqshekk huma importanti rigali, għax issa dak li kien ifakkarni fik, ma rridux ifakkarni aktar fik, għalax għandhom rigali. Taħseb li ma jfissru xejn, eżistijaj. Ifissru ħafna. Oħrajn iħossuhom maħbubin jħobbu permezz tal-qadi. Ġesu għalinna jien ma ġejx biex inkun moqdi ma biex naqdi. Eżistijaj. Importanti naraw ftit hekk, aħna għadna naqdu lil xulxin, nagħmlu affarijiet lil xulxin. Eżistijaj. Ibda mill-affarijiet żgħar, il-qadi fil-ħajja ta' kuljum. Il-qadi fid-dar għandu valur nagħmluh flimkien. Jew il-qadi fid-dar huwa tiegħek mhux tiegħi, jien ma nidħolx fih. Il-qadi għandna bżonn insalvawh għax il-qadi sar umiljazzjoni. Taqdi taf xi tfisser. Jiġifieri tnadda fit-toilet wara li tużaħ. Taħsel ix-shower wara tinħasel int. Ħwejġek tagħmilhom dej il-maċin, mhux min jaħsel li tiddur kollha jiġbor ħwejġ ta' kulħadd. Taħsel il-platti wara li tiekol. Taħli dal-qadi jeżistijaj. Li xi kultant għamiltlek il-breakfast fis-sodda. Tgħid li magari għandna dan il-ħin, darba fil tista' ssiba, il-ħin tittamlu qatt ma jiġik. Imma li naqdu, li forsi dawn konna nagħmluhom fil-bidu ta' relazzjoni tagħna, missa m'għandniex nagħmluhom. Donnu dar romantiċiżmu għadda żmienu, le mhix hekk eżistijaj. Forsi għalik ma tfisser xejn imma l-marti tfisser, għal żewġek ifisser din il-ħaġa. Immaġinaw daqsxejn ġlieda. Mela jiġi ir-raġel għax din ma tapprezza xejn fader. Jiena ma mmurx nilagħbhom ta' jiena l-familja naħdem fuq kollox, flus inġib id-dar. Ma noqgħodx immur niġġerra kollox għall-familja nagħmel. Fader, jien mhux qed napprezza dan qed mhux qed ngħid li ma napprezzax, imma nixtieq li kieku għandna ftit aktar kien flimkien bejnietna. Dan jħobba billi jaqdiha, jaħdem għaliha, u jitħossa maħbuba billi jagħmlu l-affarijiet flimkien, għandna ftit kien flimkien, żewġ lingwaġġi differenti. Minnu l-ħażin, minnu t-tajjeb, ħadd minnhom. Irdu jitgħallmu japprezzaw il ta' xulxin. Eżistijaj. Ma dar is-sabiħ, jekk għalik ma tfissirx biex tħobb titallem. Trid titallem tħobb. Ġesu ħajidħol f'ħajjitna mhux meġixin abrakatabra u Alla jbirek toħroġ minn hawn 5-star fl-imħabba. Ġesu għallinna talmu minni. Il-ħajja nisranija hija skola fejn aħna nitalmu. Imbagħad hemm lingwaġġ ieħor ta' kif Ġesu ħabb. U kif aħna msin nħobbu. Huwa l-mess. Ġesu tafu kemm misnis. Diversi drabi. Janna it-tfal, immiss il-morda biex ifejjaqhom, jaqbadhom minn idejhom u jqajjimhom il-mar tagħhom. Ġesu kien imiss in-nies. Għax aħna l-bnedmin maħluq għalhekk. Il-kuntatt fiżiku tagħna huwa espressjoni ta' dak li hemm f'qalbi, dak li hemm fija. Għala taħsbux li huma ħmerijiet illi titanna, illi tbus. U forsi dawn, jiena xi kultant, bħalissa ma tantx nippassiġġa, imma xi kultant meta kelli aktar ħafna aktar ħil-liberu, llum ma tantx għandi ħil-liberu jiena f'ħajti. Imma jekk tara tkun pereżempju f'dej il-frant, ta' Slima jew dej xi frant hekk, u tara nies jippassiġġaw. U tara pereżempju fejn fien, b'xi koppja żagħżugħa. U fil-but tal-qalziet tan-naħa ta' wara tagħha, l-oħra fil-qalziet. U mbagħad tara pereżempju xi koppja ftit mezzeta jew kibru ftit hekk, ma jkunux bar ħafna. Ir-raġel jimxi quddiem waħdu, l-mara tipprova tiġru warajh. Atrajtuhom daw, ħarsu lejn il-mara forsi intom daw. Imma qabel ma kunx tistgħu tonna u tbus quddiem kulħadd kif kullum kollu selfies u Instagram u Facebook u Twitter kollu kien jiġru da. Ullhom it-tfal meta rawkom l-aħħar titbowsu. Anke intom l-anzjani ta' in-neputijiet tagħkom jarawkom titbowsu. Jarawkom titanqu.
Jekk ma jrawx lilkom, ħajraw il-pornografija eżistijaj. U ħajjieħdu messaġġi negattivi mill-medja li mħabba hemm iridu jarawha anke fl-uman, fil-ġesti tagħna. Il-ġisem tagħna m'hemm xejn ħażin dak li ħalaq Alla. Alla ħalaqna hekk li nesprimu l-imħabba fil-ġisem. Eżistijaj. Il-ġisem tagħna ara kemm nistgħu nħobbu kemm nistgħu nkissru bih. Naqbdu jdej xulxin, nitanqu, rat sesswali, ma nistgħu nsawtu bil-ġisem tagħna. Il-ġisem tagħna jista' jkun espressjoni ta' mħabba jew jkun espressjoni ta' violenza. Ġesu użah bħala espressjoni ta' mħabba ġismu. Issa jista' jkun li inti ttannequ l-baws xbajt minnu ħafna meżmejs ma jtbadux jottalija, ma forsi għal marta kadijot qalbi għal żewġa kadijot. Hija ta' mħabba, ħbib tiegħi. U f'dan il-punt nixtieq illi nirrealizzaw iż-żbuħija ta' Alla kif ħalaq il-bniedem b'mod sesswali, l-intimità sesswali fil-ħajja miż-żewġa. Illi mhijiex kollox. Mhijiex l-intimità sħiħa, u jaħsbu illi huma intimi daqs kemm jagħmlu sess. Is-sess huwa parti mill-intimità. L-intimità għandha friji differenti fil-ħajja miż-żewġa. Pereżempju għandek l-intimità tal-emozzjonijiet li jiena naqsam miegħek x'inħoss għalik. L-intimità intellettwali tal-ħsieb. Darba tqajt ma' wieħed raġel. Għalli fader jiena qed ngħix f'adulterju, qed lali ġibni. Għalli jiena niltaqa' ma' waħda mara, għalli darba kull xahrejn. Jiena ħsibtu ħajdli biex ikollu xi qasam magħha. Qedlu u x'tiltaqa' għalfejn tintaqgħu tipo speċi ta' sibdina. Għalli toħodniex ħażin ta'. Għalli jiena ma' din nista' nitkellem xi ħaġa bis-sens. Għalli x'ma' marti ma nistax nikkomunika. Ma titkellimx bis-sens il-mara tiegħi. Skontu, xi ma nafx il-mara tiegħu xi tgħidu fuq kollox. Għalli ma din meta nitkellmu b'ċerta intelligenza, ma nafx aħseb li huma insomma, ma jħossu jittikkomunika fuq livell ta' moħħ. Ma nitħax, għax tista' tkun vera, SSTA. Tista' tkun illi id-diskors ta' bejnietna mhux intom u dejjem nitkellmu fuq l-istess affarijiet, mhux bqajt nisma' l-istess affarijiet bla sens. Ma tfehmikx, ma tfehmnix, għalhekk ma nitkellmu xejn. Kemm għandna bżonn SSTA li l-imħuħ jiridu jiltaqgħu, mhux biss il-ġisem u l-qalb, anke l-moħħ. L-intimità tfisser ukoll kemm nagħmlu kumpanija għal xulxin. Mhux sess biss, kemm inqattaw ħin eventwalment flimkien. L-intimità tfisser ukoll li għandna valuri komuni li naqblu bejnietna fuq x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin, li naqblu bejnietna kif nrabbu tfal, li naqblu bejnietna kif nonfqu l-flus, li naqblu bejnietna fuq affarijiet ta' materja x'għandu jsir, x'm'għandux isir, mhux int nortu jiena sawt. Intimità tfisser ukoll eżistijaj li għandha l-aspett soċjali. Il-mhux inaqfilna nad-dar u xejn, id-dinja tagħna l-erba' ħitan tad-dar mill-bib il-ġewwa u ma jeżisti xejn aktar. Aħna maħluqin biex ngħixu f'soċjetà, f'komunità, fi knisja. Ġesu kien jiġri fit-toroq, ma għadx jaqafel fid-djar eżistijaj. Għax il-bniedem maħluq biex jgħix oħrajn. Li ħadna pjaċir ma' grupp ma' nies oħrajn f'safra dir-realtà li naqsmu id-dimensjoni soċjali hija importanti, hija parti mill-intimità eżistijaj. L-intimità hija wkoll fil-flus. Mhux tiegħek u kollox Alla m'għamlu. U laqas naf x'għandek, int laqas naf x'għandi u tini ftit kemm ngħaddi u noqgħod nitkarrablek għax jien għamli l-mara tad-dar li ma naħdimx fis-sens li ma naqlax flus u niddependi minnek, m'hemmx intimità finanzjarja, m'hemmx intimità fil-finanzi. Darba Ġesu l-Pietru għallu muraqba tħuta u l-flus li ssib fiha ħallas it-taxxa tiegħek u tiegħi. Naqsmu l-flus bejnietna, fil-veru sens tal-kelma. Tnejn isiru ġisem wieħed, jiena nista' nħossni waħdi għax m'għandix sej fit-tqassim tal-finanzi fil-ħajja ta' żwieġ. Irrid nota li tgħid int, and money is power. U għamiltni paljazza tiegħek għax il-flus fidejk. Dik mhux intimità, hemm l-intimità spiritwali. Li nitolbu flimkien, li nfittxu l-Alla flimkien, li mmorru l-Qudies flimkien. F'dan kollu tidħol l-intimità fiżika mbagħad. Mhijiex maqtuha, araw l-intimità kemm wiesa fil-ħajja miż-żewġa. U l-intimità fiżika eżistijaj tagħmel sens daqskemm hemm dit-tip ta' relazzjoni. Il-bija permettu li ngħidilkom tista' tiġi rrejpjata fi żwieġ. Tista' tiġi rrejpjat fi żwieġ li rrid sess bil-fors miegħek u mbagħad barra mis-sodda ma nitkellmux ta' nies.
m'hemmx dil komunikazzjoni l-oħra, ir-rejb jgħat fi żwieġ. Għax rejb x'inhuwa? Att sessuali sfurzat mingħajr ebda relazzjoni. Li ngħix nazzaqaf wieħed ma jfisx li għandna relazzjoni bejnietna. L-intimità sessuali hija sabiħa daqskemm hemm din l-intimità kollha li tkellimna u tieħu posta eżistijej. Jekk le tfisser użani u armini. Prostituta jew prostitut legali d-dar. Naf li huwa kliem qawwi, però naf li huwa l-feeling ta' xi wħud li jibżgħu jitkellmu. L-eżerċizzi jiġu biex jifejquna. Għallu Ġesu immisna mill-iħnet esistija, f'din mix-xera qegħdin nagħmlu. L-esperjenza sessuali tfisser li jien qed nagħtik ġismi. U ġismi huwa jien importanti. Jien m'iniex żvok tiegħek, m'iniex sex toy tiegħek jien. Jien qed nagħtik ġismi, qed nagħtik lili nnifsi u din iżbuħija. Intom il-miżżewġin għandkom żewġ artali. L-artal ta' hekk fejn Ġesu jgħidilna dan hu ġismi u l-artal tas-sodda tagħkom fejn tgħidu dan hu ġismi li jingħata lilek mhux bil-kliem però fl-intimità tas-sess. Daqshekk hu sabiħ eżisti dak li ħalaq Alla li tgħidu dan hu ġismi li jingħata lilek. Kemm sabiħa kol kellkom tifhmuha fil-profondità din l-intimità fil-ġisem. Qed nikkommentaw il-Bibja x'tgħid it-tnejn isiru ġisem wieħed. Hija qaddisa, m'hemmx ħmieġ fis-sess, il-ħmieġ fil-qalb u fil-moħħiet imkien iktar. Dak li ħalaq Alla huwa kollu sabiħ u kollu tajjeb. Fis-sess mhux kollox jgħaddi. Mhux kull ma nara fuq it-television irid nagħmlu miegħek. Għax int m'intix oġġett għall-pjaċir tiegħi, int persuna, int għandek dinjità. Fis-sess ifisser dru nitalmu t-temperament sessuali ta' xulxin. Għax ir-raġel mhux bħal mara, l-mara mhux bħal raġel u kull persuna hija unika. U l-bżonn li nitgħallem naċċetta s-sessualità tiegħek kif inhi. U l-maturità li ma naqbis limitu għax il-bqija qed nagħmel vjolenza fuqek u m'għadix imħabba. Fis-sess jista' jkun hemm vjolenza li tkisser u mhux intimità li taqqad flimkien. Is-sess mhux bżonn huwa qawwa biex tinfetaħ għal ħadd ieħor. Żgħażagħ hu ngħidilhom qatt smajtu xi ħadd li miet għax m'għamel sess? Jien ma smajtx, ma nafx intom jekk smajtux. Imma smajt nies li ma mitux għax ma kilux u ma xorbux, għax dak huwa bżonn li kellu xorb. Is-sess huwa drive, enerġija sabiħa biex tinfetaħ u tingħata l-persuna l-oħra meta ngħixu b'mod tajjeb. Għaliex qed ngħid dan? Għaliex xi drabi eżistijej, is-sess nużawh bħala żvog minn affarijiet oħrajn. Għax inħossnu waħdi, għax għandi stress fil-ħajja, għax għandi l-ansjetà, għax inħossni mdejjaq, għax inħossni rrabjat, għax nixtieq ċerta poter, irrid naħrab mill-problemi billi kollox naqsmu bejnietna. Eżi fis-sess ħajsolvina l-problemi li għandna, kif inqumu noħorġu mis-sodda, il-problemi hemm se jibqgħu qalbi. Affaċċjhom mhux taħrab minnhom. Is-sess nistgħu nużaw dawn l-affarijiet flok biex ikun verament esperjenza intima ta' mħabba. Eżistijej, dawn huma ħut mill-lingwaġġi li nagħmel affarijiet miegħek, l-intimità fil-ġisem, l-intimità fil-kliem, li nagħmlu affarijiet fl-imkien, li naħseb fik frigali. Ku kelli nistaqsikom minn dan kollu fejn qegħdin intom? Kemm taf martek kif tħossha maħbuba, żewġek kif iħossu maħbub? Jekk tkun taf ara xiex il-mara tgorlok. U mill-gar, flok għax dik dejjem hekk. Naf minn qabel se tgħid saħansitra, jekk nagħmlu mħatra jilek minn qabel għax ixħad gorli. Flok tiraġuna hekk. Hu xi ħaġa tajjeb mill-gar. Għax wara l-gar hemm weġġa. Wara l-gar hemm weġġa li qed ngħidlek jien m'iniex inħossni maħbub. Jien mhix inħossni maħbuba. U daħħalha f'rasek darba l dejjem. Toqgħodx tgħid imma jiena nħobbok. Mhux dik il-mistoqsija. Kif inħobbok? Tħossok maħbub? Immaġina kieku jiena mmur biex nieħu l-fuel. U dar jagħtini l-fuel, flok jitfu fit-tank, jitfu barra mit-tank. U jiena t-tank jibqa' jmarka li vojt. U jgħidli lejn tajtulek il-fuel. Ħallasni. Jien ngħidlu li l-fuel ma tajtulix, jien tajtulek. U l-fuel tawli. Imma ma tafawx fit-tank tiegħi, tafaw barra. Jiena nħobbok ara kemm nagħmel affarijiet għalik. Qalbina nħossni maħbub, mhux kemm tagħmel għalija.
Imma kemm nagħmluhom flimkien l-affarijiet għax mhix it-tifla tiegħek taħdem għalija, naħdmu flimkien għax għandi dinjità daqshekk. Hekk inħossni maħbuba jiena, mhux kulħadd l-istess. Kemm għandna bżonn nibdlu daw il-wires, eżistijaj. Kif għamel Ġesu, ġi jħobbna kif nifhmu aħna. Tafu li din hija parti mill-konverżjoni. Ħafna drabi naħsbu li l-konverżjoni hija nifqu nagħmlu dnubit biss. Dik hija parti mill-konverżjoni. Il-konverżjoni fil-ħajja miż-żewġa tfisser li jiena nikkonverti lejk. Nitbiddel fil-mod kif jiena nħobb biex int tħossok maħbuba. F'dan il-kuntest anke Alla konverta lina. Eżistijaj. Għat-realizzajtu li anke Alla konverta? Alla konverta li l-bniedem billi tbiddelu u ma tbiddnilix aħna. Sar bniedem hu għalina. Din is-sbuħija tal-imħabba. Dik kienet it-tieni ħaġa li qal Alla. Mhux sewwa li l-bniedem jibqa' waħdu. U di ħadd taf it-tul tafu għaliex. Għaliex xi drabi faċilment nikkondannaw in-nies li jaħdlu f'adulterju. Il-mistoqsija profonda tkun x'wassalhom. Għaliex issa jkun int mingħajr ma taf qed tippuxxja l-marti kull żewġek għal relazzjoni oħra. Għax jekk ħanibqgħu flimkien imma jien mhix qed inħossni maħbuba ma trix tisma' di ħadd tiġi mixin kemm ieħor xi darba. Qatt ma nikkundanna l-ħadd jiena onestament li jidħol f'relazzjoni oħra, imma nipprova ngħid qalbi x'waslek hi. Sibt barra miż-żwieġ tiegħek li ma sibtx fi-żwieġ tiegħek. U xi drabi eżistijaj iberraq tard wisq. Il-messaġġ ikun ilu ġej u forsi ma ngħiduhx tajjeb, ngħiduh bil-gar u nieħduh for granted. Oqgħodu bil-qiegħda llejla. Dal-jiem oqgħodu bil-qiegħda ta' vera u tkellmu bis-sens. Fuq dan qed nitkellmu, mhux fuq il-merid. Int tħossok maħbuba minni u toqgħodx tiġġustifika lilek innifsek jekk il-mara u raġel jgħidlek le. Femni, irrid nifhem. Għax malajn noħorġu fuq id-difiża u ma nkunu tallimna assolutament xejn. Il-konverżjoni hija profonda, konverżjoni umiltà, irrid nitlaq mill-verità. Eżisti, xi drabi nibqgħu sorpriżi fil-ħajja, nibqgħu sorpriżi kemm ngħixu flimkien u għadna ma nafux il-xulxin fil-fond. It-tielet ħaġa li Alla qal fil-Ġenesi u berikom Alla u qalilhom nislu u aktru u mlew l-art u aħkmuha u saltnu fuq il-ħut il-baħar tat-tar tal-ajru u ħlejja kollha li jitkaxkru fuq l-art. Berikom kemm sabiħa. Alla l-bniedem birku. Il-barka tfisser empowerment ta' qawwa eżistijaj. Alla birek il-ħajja miż-żewġa. Alla mhux għadu ta' żwieġ. Il-mulej mhux kontra dak kollu li għatik ferħ imħabba, mhux kontra iż-sbuħija sesswali fil-bniedem, Alla mhux ladu tal-ferħ tagħna. Ix-xitan dejjem iddaħħalha f'rażħal il-moħħ il-bniedem li Alla huwa kontrik. U f'xi dwejja jekk imur il-Knisja ma nistax nagħmel hekk u hekk, jekk nemmen f'Ġesu Kristu ma nistax nagħmel hekk u hekk. Donnu Ġesu huwa l-għadu tal-libertà tiegħi, l-għadu tal-ferħ tiegħi, l-għadu tal-imħabba tiegħi, u f'xi dwejja x'ma nistax nagħmel. Ara l-gidba kif daħlet f'moħħna eżistijaj. Meta Alla berikna, Alla jrid l-isbaħ għalina, l-ola eżistijaj. Meta għalidna il-koppja għallhom morru nislu, għamilhom kollaboraturi tiegħu jgħinu lilu fil-pjan tal-ħolqien. Alla mhuwiex kompetitur mal-bniedem, kollaboratur mal-bniedem. Alla magħna u man-naħa tagħna, mhux kontrina eżistijaj. Morru nislu. U kemm hu sabiħ, ħbieb, il-ftuħa l-ħajja fil-ħajja miż-żewġa. Però nixtieq niġbed l-attenzjoni u naqsam dan bħala wieħed li nixi magħkom li qed hawnhekk ma tagħmilx differenza eżisti, ma jfisser xejn li qed hawnhekk aħna din fmixja flimkien. Nixtieq inħeġġeġ għal prudenza quddiem il-weġa tal-infertilità meta koppja ma jistgħux ikollhom tfal għal xi raġuni. Xi drabi b'intenzjoni tajba nispiċċaw nweġġawhom. Pereżempju diskors qed taħsbu tfal? Meta ħata minni nanna? Meta ħata minni nannu? Meta ħata minni tzija? Alla ħalqek ibni. Ma tafx hemm bejnek il-kopjanti. Ma tafx inilixxju. Kemm naf koppji li għandhom il-ferita
tal-infertilità ma jistax ikollhom tfal u ma jsibux il-kuraġġ li jitkellmuha u kull kelma li jisimgħu minn ta' madwarhom tkompli tferjhom aktar. Kemm għandna bżonn prudenza fl-entużjażmu tagħna xi kultant ngħidu kliem mingħajr intenzjoni ħażina imma li nistgħu nweġġgħu il dak li jkun ukoll. Moħħna hemmhekk eżistijej, ħafna prudenza quddiem il-koppji. Mhux intom anke aħna assisin ta' li jkunu prudenti b'dan il-lingwaġġ, anke bħala Knisja. Għaliex id-dbatija tal-infertilità forsi wħud minnkom għadejtu minnha hija dbatija il ma tgħaddix minn nagħmlu malada. U meta ngħaddu minn mumenti bħal dawn li Alla għalina morru nislu katru, illum il-ġurnata nafu li għandna diversi mezzi ta' teknoloġija uħud minnhom legali anke f'pajjiżna. Uħud minna iduru għal dawn il-mezzi, jiena ħeġġiġkom sabiex fid-dbatija quddiem din l-naqas ta' fertilità meta tkollok tfal. Ħudu parir, timxux waħedkom. Għaliex meta tkun qed tbati ma tara xejn li kif issolvi d-batija tiegħek. Rajt li sew, ħadd ma jlumek qalbi. Però hu parir biex il-mezzi li tuża ikollhom valuri tajbin għall-qalb talla. Fejn jiqtlu nislu t-tfal ma naħsbux u ma nagħtux pariri kemm aħna l-qassisin kemm intom żewġin adulti li għax koppja għandha problema aħseb għat-tfal. Naħsbu għat-tfal għax għandna problemi mhux se nsolvu l-problemi, ħanissiġillaw il-problemi. Li jiġu tfal ma jsolvux problemi esistijaj, nissiġillawhom, nħabbuhom. Għax meta jiġu tfal, u mbagħad noqogħdu nitkellmu fuq it-tfal, u qatt ma nitkellmu dwarna. ċerti koppji tafu meta jibdew jitkissru kif jiġu tfal. Iż-żgħar tagħna, l-koppji żgħażagħ tagħna jgħaddu minn din l-esperjenza. Fil-bidu nitkellmu dwarna. Kif naħsbu għall-post, nitkellmu biss fuq il-post. Xejn aktar. Imbagħad niżżewġu u fuq it-tieġ nitkellmu. Imbagħad it-tfal fuq it-tfal. Imma kemm inna ma nitkellmu dwarna qalbi. Dalba kien hemm koppja tilhom tistgħu tħallu t-tifel ma' ommukom issierek u tmorru jumej waħedkom qabżet il-marqa li ħanħalli t-tifel waħed u t-telaħi qalbi. L-isbaħ rigal li tat il-libnek huwa relazzjoni tajba ma' żewġek. Għax żewġek qed jimmissjak u int m'intix tinduna u mhux ħajdlek għati kasi, mhux għati kasi t-tifel biss, għax ibnu, imma fil-verità qed toħossu waħdu għax nitkellmu biss fuq it-tfal, m'għandniex kien bejnietna x'kollox fuq it-tfal. Eżisti it-tfal ma jsolvux il-problemi ta' bejnietna. U l-ħajja titkompli l-tfal, bir-rispett kollu, it-tfal jitilqu mid-dar, u mbagħad se tagħmel. ċerti koppji jisseparaw adulti għaliex għax it-tfal żammuhom flimkien. Issa meta t-tfal telqu, jitilqu ma' wkoll għax jiġu ma' xulxin ma jafux il-xulxin, għax dejjem fuq it-tfal tkellimna. It-tfal daqskemm huma barka, huma dejjem barka jiġu kif jiġu tfal. Esistijaj. Però daqstant ieħor jekk kull don ma nużawx tajjeb, jista' jkisser ir-relazzjoni ta' bejnietna. U fuq dan nixtieq insemmi ftit anke wkoll meta qalilna nislu l-mulej l-ixju tal-abort li f'pajjiżna tberraq. U onestament ma ngħidinix f'kundanna ma' ħadd. Jiena rrid nemmen il-min jażel li jagħmel l-abort jagħmlu frott ta' dbatija kbira. Ma jagħmlux b'kapriċċ. Ma jagħmlux ħajkun and relax tal-beraħ mur tagħmel abort jiena. Ma nemmenx. Frott ta' sofferenza, dalma, kriżi. Tarbija ma kienx pjanata u ħassar li l-karriera, ħassar li x-xogħol, ħassar li l-investimenti, il-flus, m'iniex preparat, ippenikjat. Maħniex miżżewġin, it-tifla qabdet ila, fittex jeħles, skandlu għall-familja, ma rridx li korreġġi kien. Tqajt ma dawn l-istejjer. U onestament ngħidilkom eżistijaj. Jekk xi ħadd għadda minn din l-esperjenza, jekk m'intix hawn qed tisma', m'aħniex hawn biex nikkundannawk bħala Knisja. Però biex nfejquk. Irċiev il-maħfra ta' fejqan u jekk m'għandikx fejn tmur qed ngħidlek ejja għandi, mhux għax speċjali. Imma xi nħossu l-mulej ta' qalb u mħabba l-kull min żbalja fil-ħajja. Li huma li privileġġjati ta' ħajti nies li żbaljaw. Għax ħafna drabi wara li żball hemm weġa' u maħniex kapaċi naraw il-weġa' imma naraw biss l-iżball tal-bniedem. Il-bniedem di fondo huwa tajjeb mhux ħażin anke meta jagħmel għażliet żbaljati. Nifhem il-uħud f'pajjiżna qed isiru iktar favur l-abort jekk għandek każ ta' rejp.
nifhimha dik il-mara. Kull darba li ħanara di tarbija jien niftakar meta ġiet irrejpjat f'din is-sofferenza. U għandek raġun binti tgħidlek. Għax minn irrejpjak tal-qalem ma baqgħix bħajtu. U int bħala mara mhux ħatibqa' tgħix ħajtek bħal qabel. Għandek tarbija xi trabbi u għandek esperjenza li mmarkatek. Nifmek. Però daqskemm inti vittma, it-tarbija hija vittma. It-tarbija mhijiex l-aggressur. Tħallatx it-tarbija ma' min irrejpjak. Dak huwa l-aggressur. U forsi rridu ftit żmien u nifhmu l-abort mhux is-soluzzjoni. Ma tbatija li għandek ħażiet oħra, però nifhem li f'dik it-tbatija dik tara way out biex l-emozzjonijiet tiegħek jikkalmaw, il-memorja tiegħek titlaq u ma nlumikx fuq dan. Però dik it-tarbija hija innoċenti, daqskemm inti innoċenti. U aħna għandna bżonn soċjetà, knisja, komunità, kultura li takkompanja għal daw il-persuni, mhux nofrulhom soluzzjonijiet bħal dawn. L-istess ħaġa nifhem min jgħidlek imma fader, iċċekkjajt tarbija deformata. Di mhux aħjar nagħmlu abort u tmut milli ħatoqgħod tgħixek dbatiji u mbagħtu aħna. Faċilment is-sentiment tgħid m'għandhomx raġun fuq li qed jgħixu. Però l-problema hija aktar profonda fil-ħajja mhux li neħilsu mid-dbatija imma kif ngħixu d-dbatija. Aħna ħankunu nies superfiċjali jew se nkunu nies profondi. B'dak l-argument kull forma ta' dbatija rridu neliminawha. Mentri l-bniedem għandu l-kapaċità mhux jelimina is-sofferenza, imma bil-grazzja t'Alla u bl-effort tiegħu li jgħix is-sofferenza u dak li joħroġ il-kobor tad-dinjità tagħna. M'għandux intqajt ma' koppja li vera umiljawni bħala saċerdot. Kontili nafhom snin meta kont żgħir jiena. Daw kellhom tifel, persuna b'diżabilità, ħajjithom tbidlet dejjem id-dar. Meta miet u ltqajt magħhom, ħankun onest magħkom, f'moħħi qed dik il-mara straħet daqskemm ilha tbati. Ħankun onest magħkom. Imma umiljatni, żbaljajt, kelli mmur nitlob maħfra li ġudikajtha b'mod dak il-mod. Din tibki li miet. Id-batija li għaddit minna, issa ma kienet xejn għaliha u naf kemm batit. Ma straħitx għalt li lest ngħaddi minn xi ngħaddi u nibqa' ma' ibni għal iktar snin. Dawn kienu nies il-bot minn Alla meta kellhom dit-tarbija. U dit-tarbija resqithom lejn Alla. Għax is-sofferenza hekk, jew tkissrek jew tibnik, jew tikkonvertik jew tbetek minn Alla. Imma jekk uħud stressaqhom, għaliex lilek le? X'għandek inqas? Il-grazza t'Alla l-istess hija kif nirraġunaw id-differenza, hija l-qalb tagħna. U allura li naf li ġejja persuna b'diżabilità, l-abort mhux soluzzjoni. Is-soluzzjoni hija kif ngħix is-sofferenza fil-ħajja. Fitxu l-għajnuna eżisti, jekk xi ħadd għaddej minn dan iż-żmien, jew tafu b'xi ħadd, jew hemm bżonn tersqu tkellmu tiftħu qalbkom. Ejjew. L-aħħar ħaġa li Alla jgħidu nagħlqu biha. Meta ħalaq il-bniedem, ħalaq iż-żwieġ, ħalaq il-koppja, l-Bibja tgħid u ħares Alla u ra kull ma għamel u wara kollox kien tajjeb ħafna. Il-kelma tajjeb fl-Ebrajk hija tov tfisser anke sabiħ. Timmaġinaw meta Ġesu jħares lejkom u jgħid kemm intom sbieħ? Però l-mulej meta jħares lejn dak li għamel waqt li jaraħ sabiħ, fil-verità jaraħ ferut ukoll. Anke fi żminijietna din iż-żbuħija kollha li tkellimna dwarha llejla hija feruta. Dik ir-realtà. Iż-żwieġ fil-kultura tagħna huwa ferut m'għadux bejn raġel u mara. Dik realtà. Iż-żwieġ m'għadux għal dejjem. Dik hija realtà. Iż-żwieġ mhux dejjem miftuħa l-barka tal-ulied. Dik hija realtà. Huwa ferut u mhux qed ngħidha mkundanna. Għaliex il-Bartilmew li kien ferut fid-dawl tiegħu fl-ebda mument Ġesu ma jkundannah eżistijaj. Imma Bartilmew jitlob il-ħnina t'Alla quddiem iż-żbuħija feruta tiegħu. U jekk aħna nħossuna feruti fi żwieġ tagħna, jekk is-soċjetà tagħna, jekk il-Knisja hija feruta fil-koppji miż-żewġin tagħna,
Irritolbu l-ħnina tal-mulej li tfisser żewġ affarijiet. L-ewwel waħda hija li nibqgħu nipproponu l-verità. Il-verità ta' x'inhu żwieġ u l-familja. Għax meta l-qudiem l-għajnejn jinfetħu jekk ma ngħidux il-verità jgħidulna tħaqtu bina. Eżistijej. Il-verità hija mediċina li tfejjaq mhijiex kundanna fuq il-bniedem. U t-tieni ħnina li Alla juri magħna quddiem relazzjonijiet feruti hija li ġara ma' Bartilmew. Bartilmew tiftakru? Biex fiqu kellha tfiq il-folla ta' madwaru. Għaliex il-folla kienet kontrih. X'irid ngħid biha di? Aħna il-ħnina talla toħroġ billi l-koppji feruti ta' żminijietna qed jgħixu kif qed jgħixu. Ma nħalluhomx waħedhom. Il-Knisja titfiq eżistijej. Kif? L-ewwel il-folla semet leħen Ġesu biex jibdel il-mentalità li ma nħallux persuni waħedhom għax għaddejjin minn żmien ibes. It-tieni il-folla tkun imbagħad li tressaq il-Bartilmew quddiem Ġesu. Il-Knisja hija l-istrument li Alla jrid ikompli juża biex jilħaq il-koppji feruti fi żminijietna. Fl-aħħar mill-aħħar il-Vanġelu jagħlaq li Bartilmew infejjaq jibqa' miexi mal-oħrajn fit-triq. Irridu naraw li anke minnu ferut fi żwieġ tiegħu ma naqtawx il-barra mill-Knisja. Ma ntuħx il-messaġġ għax int qed tgħix f'adulterju, għax int żbaljajt, għax int ma taqbilx ma tal-Knisja, inti barra. Persuni li huma feruti fi żwieġ tagħhom l-ar ħaġa huwa li ntilqhom waħedhom mhix ħniena dik. Irridu nibqgħu mixju flimkien magħhom. Irridu nisimgħu l-istejjer għax faċli nġudikaw mingħajr ma nisimgħu stejjer. Irridu niskopru Ġesu kif qed jaħdem anke fl-iktar ċirkustanzi ibsa u ta' dnub. Għax Alla ma jitlaq il-bniedem qatt eżistijej. Irridu li dawn ħutna nibqgħu jħossuhom parti mill-komunità tal-Knisja u mhux esklużi minnha. Din hija l-ħnina li Bartilmew jesperjenza. Dil-komunità li kienet tidher kontrih issa jsib ruħu fiha u jibqa' miexi magħhom wara Ġesu minkejja kien li kien. Hekk tkun il-familja tagħna eżistijej. Li nilqgħu iż-żwiġijiet feruti. Hekk tkun il-Knisja li nilqgħu il-ħutna feruti. Mhux biex nikkundannaw, biex infejqu u l-fejqan jieħu żmien, jieħu proċess, jekk naqtak il-barra sakemm tfiq hemm ċans li tmut. Kemm hu sabiħ li nfiqu flimkien, ngħixu flimkien, nimxu flimkien. Il-Knisja sabiħa u nalqgħu mhux daqskemm ħadd ma jiżbalja, imma daqskemm min jiżbalja jibqa' jħossu tħum fiha. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Il-lejli tajjeb, il-paċi magħkom, nitolbu għalija nitlob għalikom, narakom għadek il-ba min irid.